Ħadd mill-Gvern ta' Roberta Bela u sansitra mill-Partit Laburista du maċċat l-allegazzjoni li wettaq l-awtur Mark Camilleri, ċoe illi l-eks Prim Ministru Joseph Muscat twettaq frame-up fuq id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn. Xahar wara li ġiet rapportata din l-allegazzjoni mill-aktar serja, l-ebda esponent Laburista du maċċat il-possibilità ta' dan il-frame-up jew iddeċida li jiddefendi u jeskludi il Muscat kien wara dan l-attakk fil-konfront ta' Fearn. L-allegazzjonijiet kompli ħorġu fil-beraħ il-qasma illi hemm preżentament fil-Labor. It-tnejn wara nofsinhar Net News saqsa lill-Ministru Clayton Bartolo dwar dan kollu, l-aħħar illi Bartolo ltaqa' ma' Muscat kien proprju waqt l-aħħar laqgħa tal-PAC. Għallaqstant staqsejnieh jekk le maħ xi ħaġa insolita f'Joseph Muscat jew jekk jeskludix li għandu x'jaqsam ma' frame-up fuq Fearn bil-Ministru però fl-ebda mument ma tżarda jiddefendi lill-eks mexxej tiegħu. Inti teskludi illi Joseph Muscat għandu x'jaqsam mal-allegat frame-up fuq Chris Fearn? Ħanajdlek, inti qed tistaqsi fuq il-PAC fejn qed tiddiskutu ir-rapport tal-NEO tal-Electrogas. U f'daqqa waħda qed tistaqsi fuq Chris Fearn. Le ma inti għax qed nimmaġina li l-aħħar darba li qed nimmaġina li l-aħħar darba li rajtu l-eks mexxej Laburista kien fil-PAC, ġifieri inti teskludi mill-atteġġamenti tiegħu forsi, naf. Fil-PAC il-mistoqsijiet kienu diretti fuq ir-rapport tal-NEO. Ma brabta mal-Ministru Chris Fearn, inti teskludi li Joseph Muscat għandu x'jaqsam mal-allegat frame-up illi kemm Carmen Chantar u Chris Fearn mhumiex jiġħdu li qed isir. Hemm l-investigazzjoni tad-dejjem mill-awtoritajiet kompetenti u jiddeċidu huma x'inhu x'mhuwiex. Il-Ministru baqa' ma tax risposta ċara lanqas meta rġajna staqsejnieh id-domanda. Raqas inti qed teskludi l-possibilità li Joseph Muscat jista' jkun qed iwettaq frame-up fuq Chris Fearn? Dak mhuwiex fidi biex niddeċidi, nerġa' ngħidlek hemm l-awtoritajiet kompetenti li jiddeċidu huma. L-istess aġir tal-Prim Ministru Roberta Bela li fil-jiem li għaddew l-aljef ċaħat lill-predeċessur tiegħu tal-inqas tliet darbiet grazzi għal silenzju li jtarrax kull darba li staqsejnieh jekk jeskludix li Muscat qed jitfattajn fuq Fearn. Dwar dan kollu diġà staqsejna lill-Ministru Chris Fearn innifsu fejn fil-waqt li qal li għandu idea min jista' jkun wara dawn l-allegazzjonijiet fl-ebda mument ma eskluda li Muscat qed jipprova jwettaq frame-up fuqu u insista li ż-żejt qed jitla' fuq l-ilma. Palma ħeġġeġ il-Pulizija jinvestigaw l-allegazzjonijiet u l-istejjer għarrieqa, inħeġġeġ il-Pulizija wkoll jinvestigaw is-sors ta' dawn l-istejjer. U meta ikun hemm u ż-żejt jitla' fl-ilma u mbagħad inkunu nistgħu nitkellmu anke b'mod pubbliku. Ma laqas inti teskludi l-possibilità li qed jagħmel frame-up fuq hekk. Jiena qiegħed ngħid ċaru tont illi m'iniex se nispekola imma qed ngħid ukoll li ż-żejt jitla' fuq l-ilma. Xahar li għadda Carmen Chantar saħqet li l-forzi ta' dlamijiet qed jaħdmu frame-up fuq Fearn billi jużaw lilha u lil-binta fil-waqt illi meta ġiet mistoqsija minn Net News jekk teskludix li dan l-aġir qed jitwettaq mill-kamp Laburista stess hija kienet għażlet illi ma tweġibx.